Fi Pjazza Teatru Rjali tħabbru d-dettalji għas-47 edizzjoni tal-Anja tal-Poplu lil finali tiegħu din is-sena se tittelan nhar is-Sibt 5 ta' Awwissu fil-għaxija fl-istess post. Wara li bkollox ġew sottomessi 142 kanzunetta, 16 intażlu biex jipparteċipaw għall-finali. Taħt id-direzzjoni tal-Maestro Paul Abela, dan l-avveniment mistenni joffri esperjenza folkloristika hekk kif il-lirika Maltija miż-żewġa mal-istrumenti orkestrali joħolqu atmosfera mill-isbaħ lil dawk preżenti. Fost dawk preżenti se jkun hemm l-għannejja Mary Buttigieg, magħrufa bħala Merga, li se tinterpreta kanzunetti sbieħ mis-snin 60 u 70 taħt l-arranġamenti orkestrali tas Sur Mast Maestro Joe Brown. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali, l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici fakkar kif eżatt 50 sen ilu fil-Belt Valletta kienet saret l-ewwel edizzjoni ta' dan il-festival u nnatali għalkemm l-Anja hi tradizzjoni antika din ma żammitx lura liż-żgħażagħ milli jinteressaw ruhom ukoll fiha. Huwa festival tal-kantawturi, tal-poeti ribelli, ta' min irid jibdel is-soċjetà, ta' min jixtieq juża il-mużika biex iwassal messaġġ soċjali li ħafna drabi jorqod ħafna il-qlub tal-familji Maltin u Mawċin. Il-festival se jiġi organizzat bil-kollaborazzjoni ta' Pjazza Teatru Rjali u l-għajnuna tal-Kunsill Malti għall-Arti. Għal-aktar informazzjoni wieħed jista' jżur is-sit www.anjatalpoplu.org.